Imma il-mara t-tilaħudna xinkella l-lejla minn is-sena norqod. U fil-fatt, rajt kif għamiltu għednitni l-mara, ġbart 200 euro biex ikollhom bicycle oħra. Karl Vella. Kulħadd jiftakar il-messaġġi ta' ispirazzjoni li Karl kien jgħaddi, anke fl-ar momenti ta' ħajtu. Karl kien tilef il-battalja mal-kanċer fl-età ta' 37 sena, fi frar tas-sena li għaddiet. Iżda l-memorja ta' Karl ma mititx, tant li llum kien miftuħ għal pubbliku ċentru ġdid minn fejn se tibda topera il-Fondazzjoni Karl Vella. Rose, il-mara ta' Karl, tgħidilna fiex kien jemmen. Karl dejjem kien jemmen li minn xi ħaġa kera u negattiva tipprova dejjem issib il-pożittiv u wara mewtu hekk xtaqna li nagħmlu nżommu l-memorja tiegħu ħajja billi noħorġu l-pożittiv minn sitwazzjoni li ma tantx kienet daqshekk sabiħa. Il-Fondazzjoni Karl Vella se tkun qed tilqa' tfal minn familji bi sfidi ta' mart. Rose tispjega għalfejn. Karl kellu long-term illness u tul din il-marda jiena l-attenzjoni tiegħi kienet iffukata ħafna fuqu. U jiena għandi żewġ tfal u dat-tfal kienu mhux neglected imma ma kontx qed intihom l-attenzjoni li kien ħaqhom. U għanek riġna b'dil-idea li forsi ngħinu nies li jkunu f'di sitwazzjoni biex intuhom ftit support fej tidħol l-edukazzjoni ta' wliedhom u hekk. Fiċ-ċentru l-ġdid fil-ġonna ta' San Anton nitkellmu maċ-chairperson tal-Fondazzjoni, Claire Kirkop. Aħna se nkunu qegħdin nagħtu support edukattiv u psikoloġiku lil tfal ta' bejn il-5 snin u 17 sena. Ngħinuhom fil-homework, jiġu wara l-ħin tal-iskola, nagħmluhom attivitajiet ta' divertiment, nofrulhom kif għadd assistenza psikoloġika jekk dawn ikollhom bżonn ukoll. U ovvjament nkunu qegħdin ngħinu il-familji meta jkollhom din il-marda li almenu it-tfal ikollhom rashom mistrieħa li they are taken care of. Il-bibien tal-Fondazzjoni jinfetħu tnejn biex jibdew jintlaqgħu l-ewwel tfal. Fl-aħħar nett, Rose, il-mara ta' Karl, it-tenni l-għana ħari ta' din il-Fondazzjoni. Jiena għalija the purpose of life is helping and giving. Jiena by profession I'm a nurse, ġifieri and caring is what gives purpose to life.